Il-budget fejn ma tħabbret l-ebda taxxa ġdida, il-kumpens għaż-żieda l-għoli tal-ħajja is-sena d-dieħla se jkun ta' euro u 75 ċentesmu fil-ġimgħa. Din iż-żieda se tingħata lill-impjegati, lill-pensjonanti u lil dawk kollha li qegħdin fuq il-benefiċċji soċjali. Bħalma sar fl-aħħar snin, l-istudenti se jkunu qegħdin jerġgħu jieħdu din iż-żieda prorata fl-istipendju. Wara qbil storiku li ntlaħaq ftit tax-xhur ilu bejn il-Gvern u l-imsieħba soċjali, dawk li jkunu għamlu sena f'impjieg paga minima se jingħataw ukoll żieda ta' 3 euro fil-ġimgħa fil-paga tul it-tieni sena fl-impjieg. L-istess ħaddiema se jingħataw 3 euro fil-ġimgħa fit-tielet sena tal-istess impjieg. Ħaddiema li jeqlaw aktar mill-paga minima xorta se jingħataw parti miż-żidiet fit-tieni u t-tielet sena tal-impjieg waqt li l-kumpens għall-għoli tal-ħajja fuq il-paga minima tiżdied b'euro fil-ġimgħa fis-sentej li ġejjin. Matul is-sena d-dieħla, il-Gvern se jibda jwettaq ukoll il-wegħda elettorali tiegħu li jkompli jnaqqas it-taxxa fuq ix-xogħol. Dan it-tnaqqis ta' 10.6 miljun euro f'taxxi se jibbenefikaw minnu ftit anqas minn 200,000 ħaddiem. Dan ifisser li kull min jaħdem u jaqla' anqas minn 60,000 euro fis-sena se jibbenefika minn tnaqqis fit-taxxa b'ċekk ta' bejn 40 u 68 euro fis-sena. Hekk kif imwiet iddaħħal il-prinċipju li anke dawk il-ħaddiema li ma jħallsux taxxa jibbenefikaw u għalhekk anki huma se jkunu qed jirċievu ċekk id-dar. Fil-fatt dawk bl-inqas dħul se jingħataw massimu ta' din l-għotja.